Biex aktar studenti tal-MCAS jibbenefikaw mill-faċilitajiet tad-Dipartiment tal-Agrikoltura fl-Ammiri kien iffirmat Memorandum of Understanding li se jwassal għal iktar kooperazzjoni u iktar użu mill-LEI. Kien il-ġimgħa wara nofsinhar lis-Segretarji Permanenti tal-Ministeru għall-Edukazzjoni u s-Segretarjat Parlamentari għall-Bidja u s-Sajt iffirmaw dan il-ftehim. Is-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdes qar li bis-saħħa ta' din il-kollaborazzjoni iż-żewġ entitajiet konċernati ser jaħdmu flimkien biex jikkonsolidaw is-settur tal-agrikoltura. Fl-istess ħin l-impjegati tad-dipartimenti jkollhom opportunità iktar taħriġ biex itejbu s-servizz tagħhom. Il-Kap Eżekuttiv tal-MCAS Stephen Kakija qal li din ir-relazzjoni bejn iż-żewġ istituzzjonijiet se twassal għal aktar għajnuna għal persuni li jaħdmu fil-qasam. L-iktar minn niċċeċ iktar li nsaħħu dak li diġà għandna u l-iktar li hemm bżonn naħseb huwa li nkabru ftit il-faċilitajiet li għandna anki bħala spazji, anke bħala areas fejn jistgħu l-studenti b'dan il-mod. Ukoll mill-aspett tan-naħa l-oħra li nagħtu